Jumejn oħra, il-bibien tal-Palazz tal-Girgenti se jkunu qed jinfetħu beraħ biex jilqgħu lill-pubbliku għal edizzjoni oħra ta' A Night at the Palace. Dan il-kunċert ta' kull sena isir bis-sem tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Il-kap tal-attivitajiet tal-Gvern Aaron Zara qal ma' TVM News li l-Maltin u l-Awċin ta' kull sena imorru biħġarhom biex isegwu l-mużika li ssaħħar l-udjenzi. Bħalissa għaddejjin bl-aħħar preparamenti minn dak li huwa armar ta' loġistika sabiex imbagħad aktar tard il-lejla u anke wkoll għada jsiru l-aħħar provi flimkien mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u allura hemmhekk jingħaqad il-proġett kollu. U qal kif għalkemm il-biljetti huma bxejn waqt il-kunċert se jkunu qed jinġabru donazzjonijiet li se jmorru għal dawk li jaħdmu fis-santwarji tal-annimali. Allura nkunu qegħdin ngħinu dejjem aktar il-volontiera nafu kemm hawn persuni li jaħdmu minn qalbhom u jieħdu ħsieb l-annimali, allura permezz ta' dan il-kunċert il-fondi kollha li jinġabru minnu jkunu qegħdin imorru għal dan lan daqstant nobbli. Kull min jixtieq jattendi huwa mitlub imur jiġbor il-biljetti għada mill-Berġa ta' Kastilja.